Permezz ta' skema li għalija ġew allokati €900,000, il-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla l-laqdiet volontarji li jorganizzaw il-festi tradizzjonali fl-ibliet u l-irħula Maltin Wawċin. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fi ġnien il-Ġibjun fiż-Żurrieq, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Art u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli din l-iskema hija miftuħa l-każini tal-banet għall-kmamar tan-nar u għall-laqdiet tal-armar li pparteċipaw jew se jipparteċipaw b'mod attiv f'xi festa din is-sena. Id-Direttur għall-Fondi u l-Istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti Marjan Kawki spjegat kif se tkun qed titħaddem din l-iskema li minnha kull entità tista' tibbenefika sa €2,000 għal kull funzjoni li twettaq. U għal kull għan hemm massimu ta' €2,000. Jiġifieri jekk laqda l-entità volontarja l-istatut tagħha jgħid li din toffri servizzi ta' banda ta' nar jieħdu 4,000 għaliex għandek 2,000 u 2,000 għal kull għan. Jekk laqda toffri bis-san wieħed tieħu massimu ta' 2,000. Jekk toffri tliet għanijiet tieħu massimu ta' 6,000. Ġi spjegat kif dawn il-flus jistgħu jmorru għall-organizzazzjoni loġistika tal-festa fosthom il-kiri tal-makkinarju li jintuża għall-festi, miżuri biex jitnaqsu l-perikli, pumpiera, stampar u anke sigurtà. Il-Ministru Owen Bonnici għal din l-iskema hija mmirata wkoll sabiex tibqa' tippreserva tradizzjonijiet Maltin anke wara li ġew milquta b'mod negattiv mill-pandemija. Kedin nejnu fl-ispejjeż li jgħaddu minnhom biex jorganizzaw il-festi ma li din is-sena il-pis huwa ikbar minħabba il-fattur tal-pandemija. Jiena nemmen li din l-għajnuna se tagħmel differenza biex inkomplu naraw festi sbieħ fis-sajf li ġej fejn in-nies jieħdu pjaċir, il-familji jieħdu gost u anka il-kultura tkompli tiffjorixxi f'pajjiżna. Din l-iskema timxi jitfit ma' skemi oħra li ħareġ il-Gvern fix-xhur li għaddew sabiex ittaffi mill-piżijiet li qed iħabbtu wiċċhom magħhom laqdiet volontarji ta' pajjiżna. Il-linji gwida u l-applikazzjonijiet se jkunu disponibbli online fuq is-sit tal-Kunsill Malti għall-Arti minn nhar il-ġimgħa li ġej.